Open Spaces hija inizjattiva ta' grupp ta' żgħażagħ li jiffurmaw parti mill-klabb ta' żgħażagħ fi ħdan il-Kulleġġ Santa Margherita bl-isem ta' żgħażagħ tal-Kottonera biex joħloq kuxjenza dwar il-bżonn ta' spazji vojta fil-Kottonera, il-Kalkara u Ħażabbar. Dawn iż-żgħażagħ mexxejja matul is-sajf ikkoordinaw numru ta' attivitajiet u sessjonijiet għal żgħażagħ iżgħar u li jattendu waħda mill-iskejjel tal-kulleġġ. Matul dawn il-workshops, l-idea ta' nuqqas ta' spazji vojta ġiet diskussa u komunikata permezz ta' drama, sfin, arti, iffilmjar u fotografija. Dan il-proġett beda f'Lulju li għadda u se jelħaq il-qofol tiegħu il-ħamis 5 ta' Settembru fejn se jsir l-avveniment finali. Numru ta' youth workers kienu involuti f'dan il-proġett, fosthom Simon Xkembri li spjegalna l-iskop ta' din l-inizjattiva. L-iskop tal-inizjattiva hija li jirnexxielna niġbru żgħażagħ mill-kulleġġ biex matul is-sajf jieħdu sehem f'attivitajiet li nkunu qed norganizzaw. Ridna waslu messaġġ ukoll. Il-messaġġ prinċipali kienet kif iż-żgħażagħ jistgħu jsemmaw leħinhom fuq ix-shows li qegħdin idejquhom. Bħal pereżempju nuqqas ta' spazju. U minn hemmhekk ġiet fil-fatt l-idea ta' Open Spaces ZTK u żajna media differenti, arti differenti biex waslu messaġġ. Tkellimna wkoll ma' Owen Paċ li pparteċipa fid-drama u flimkien ma' kuġinuk kienu d-diretturi ta' dan id-dram. Il-parti tiegħi kienet li nkun id-direttur u l-kittib tagħha ma' kuġin. U nagħmel lights. Ħadd esperjenza tal-limt li kemm huma importanti jkollna aktar spazju f'Malta u fiż-Żabbar ukoll. Għamilt ħafna ħbieb fiha ħaġa u esperjenza affarijiet li ma esperjenzajthomx ħafna postijiet oħra. Prudence u Leonard ukoll spjegawna l-ħidma tagħhom permezz ta' sfin u l-filming. Mela jiena ħadd sehem fi flash mob fi sfin u fil-filming, fil-flash mob għamilna flash mob il-belt u għamilna flash mob il-Birgu, il-suq tal-Birgu. Il-hip hop għanamlu talent show hawnhekk ġo ZTK u filming għadna balla shots u għadna neditjaw. Aħna dak li konna din nagħmlu kien neditjaw il-videos u nieħduhom u r-riżultat finali jaħseb se jkun sabiħ għax aħna l-studenti għamilnieh u sejjer tajjeb ix-xogħol. Din l-inizjattiva qed tkun koffinanzjata mill-Programm Edukattiv tal-Unjoni Ewropea Żgħażagħ fl-Azzjoni. Dan il-proġett ipprovda l-opportunità li jintużaw mezzi differenti sabiex jiġu espressi l-emozzjonijiet negattivi li żgħażagħ iħossu meta jesperjenzaw nuqqas ta' spazji vojta.